Nil, tiġi daqxej meħdej il-bar, please. Jekk jaġbek xax kulu wahda. Intora ġoħti. Għajti mnem, Nil. Għajti mnemmek. Mela. Impoġi u xek. Iva, mela le. Mela le. Rajt post vojta. Mela, għan għalli fidej kolis jena, il-rokna sikon għal-etikati għak da. Miranda, proset, Miranda. Merba, un l-għawkom għal-rokna ta' diskussjoni da, miħaj Wallace Waldo Miċeli. Għaw min jibla ma l-lowel, għaw min uħob iżommu ftit fħalqu għabel ma jobżo, u għaw min għall-ħar istressa u lejħalqu. Għaw min uħob juqtu dawru daqxej bil-sienu, u għaw min ikun irrit iżommu għabel ma jipruvax. Umbaħt għaw min ikun irrit jaqbatu jihdu, għax forsi ikun iglu mxanna għal-jeħsa. Illum fuq da, niddiskutu, il-wine tasting. Nibdow billi nintroduċu il-panel tana, ovvjament ċabċipa lil-guest speċjali tana. Għata għu għadam il-dardartuni ġa! Nistaw nkoplu billi nintroduċu il-pijat għal-panel tana, ovvjament għanna maħna l-lum l-esperta tana, dottoressa Tarjella Spiteri Whiteman. Maħna u koll għanna l-ħabib u sponsor tana, Kola, it-sitzu? Ekku, Wallace, ekku. Grazzi. Kola, sparkling wines, eh? Namlu bidejja stess. Homemade, huwa? U l-slogan ti għalek huwa minn ġojdi għalġa ħallek qalbi. Nispeċjalizzaw fl-sparkling wines dejjem Nil, eh? Dok birrawa biex niftehmu, inti tiegħek birrawa Nil. Zom. Ma konċna fli tagħmlu wkoll, tagħmlu wkoll. Għad ma milt, pero kun hemm bżonn nagħmlu. Taħlu xek u birrawa. Huwa xef ma jemma. Xef, immaġini ġi Klawdi lilek hekk ikun dixed xdaqxej skur Nil. Imma ma ġiex Klawdi xi darba lilek għax jiena darba ġieni Klawdi qalbu tajx kemm inkwetajx. Ma jagħmilx inbit! Ma jagħmilx inbit! Ma jagħmilx inbit! Ukoll magħna l-aħħar membru li għandna fuq il-panel. Huwa membru pjuttost interessanti bħala persuna għax ta' 35 għada qatt ma pruvatu. Is-sinjura Miranda, signorina Miranda Olanda, u xek? Iwa, Wallace, hej, orajt, Wallace. Grazie. Għamwenat, grazie tal-il-għajdi fuq il-panel tijak, nis-ramel t-slija. Nishtiq nsalli għal-mami, għamma, għabbok ba, orajt. Għadżijiet, Mary Maria, u Mila, sewa, u għannannu Mario, għannannu Margaret, u dogi tijaj, mija hi, mija, u għabba tumba ta' Iħaf, jazbalta l-natura, dit il-dogi, ha? Ha, dogi, demel! ċabċipa l-Miranda, Għax għalli sena jena sissa għatmadu, tu sissa kull ma milġ xammejtu bies u għallu għalek ġajta unek, kellu biex nsib il-koraċ u forse nsib il-ġahat. Ujda għawli. Lejka ta' resta. Ewra, xa għalli spala, jindressi għalli. Għedinaw, Miranda. Emmitti, maċinti nifem, għalfej ħares lejka. Għalek għedinaw, appuntu, għax għawinti u għaw Miranda issa tkun ta' fiktar tard. Għalek, f'dan il-kas, irridu noqdu attenti u naraw il-liħat ma jdew ila wieħed illi ma joġa biex, jew inkella għar minn hekk il-liħat ma jġela ddu u ta' bil-fors. No, is always no, għax il-ħsara tista' ssir. Oh my god. Infatti, fuq il-punt li qed tagħmel id-dottoressa, għandha daqsxejn l-istorja ta' Miranda hawn. Thank you. Ħa naraw daqsxejn l-istorja ta' Miranda li tirrifletti din l-istorja ta' no is no. Sinjuri, jekk jogħġobkom. Araw daqsxejn il-filmat? Eħ filmat, ma għandix filmat. Qed kellek filmat. Man, le m'għandix ebgej. Jaħas nebgħel, ma nix zgur, ma d-daj, vinta jiet, ta' t-iċkas. Ma nix filmat. Ok, jider li għanna xie problemi tekniċi? Xintaj. Ma nintajt nebgħel, forsi. Filmat. Forsi taqsam daqxej mill-esperienza personali tijak maħna. Sir. Il-proċess ta' kif vera t-gawdi. Certainly, Wallace. Il-proċess jibda minn meta taraħ li jkun ġej. Il-waiter. Oh my god, this is my favorite part! Alleluia! Praise the Lord! Thank you, Jesus! How's it going? Yes, Uli, it's Uli! It's Uli, it's Uli!
Issa Tarjella, wajja, saqli, saqli. Kun paċenzja, jessi ser saqli nil. Ita xe faqna, ġordin, il-binti xkolla, ser. Uwejja, qalbi, jimmux mija kien kun meta ġib wieħed biex naqsmu. Ħassejt li għaj kien kontribju to this discussion. Ux nista nibqa, għoli, sejdi la daċin. Kif tejdi, jen, jek trid nisparalu jen minna. Saqsi l-dottoressa tista xtukraw. Qalbi, nista nibqa. I'm open to suggestions. Lejdi la li nista nibqa. Għadu għalli għaw, kwit, kwit. Please, please. Ej, joqot. But no interruptions, eh? Be a good boy. Okay, I promise, Albi. Thank you. As I was saying, Wallace, il-proċess jibda minn meta tara il-waiter, Jay. Jay. Mela, dati anka l-mod ta' kif jimxi. Xmiċja di? Konfidenza illi kollu. Konfidenza għandu? Il-fuħiħa illi juża. Dawn kollha huma affarijiet żgħar illi jaffettwaw l-esperjenza kollha il-pakket komplut. Ma kont taf jagħmel effett il-waiter imma dottoressa. Kemm sejr żball kolha. Infatti. Infatti, l-istoria ta' Miranda turjena mutiħor. Naraw daqxie il-filmat, sinjuri. Eklek, ma għandix filmati. Xfejx xiex intej? Ma għandix. Ma għandix xie filmati. Mela ma għaddim tu ixxie, għaddija. Ma għandix filmati. All right, so, okay. So, infatti, xiex intej? Sinjuri, Miranda ħataqsam l-istorja ta' ħamana, uċek Miranda? Ekku, Wallace, għaxni kuteta fil-restorant ma' sħabi. So, l-kamera. L-kamera. Kuteta fil-restorant ma' sħabi, u ġil-waiter nejlek biħfidu. Ma' konċaf xħarabba t-namel, għax jena għatma kun dotu. U, ekkaba bdejt nċessa, jitkarbeta jafsu ma' wicċi. Uċek l-u inti? Allora, Janis waqt li nkunet indawru fħalqi, aktar nieħu pjaċir ruħi. Isba' inti diddejja. Jordi! Sorry, qalbi, għax kienet inti interessani. Aħal interess, u jider dilettanti. No interruptions! Nixtaq niddiskuti xi ħaġa li ġenerament kisser il-konfidenza ta' kliku. Hemm każijiet fejn tkun qed tiftħu tiċċajta u jinqasam lek ġewwa. Dottoressa, f'dak il-każ jekk jinqasam lek ġewwa x'tagħmel? Tajba di Wallis, mhux tibqa' għaddej, tajt ma taħliqx kull waħda. Ittitfaw kollu ġewwa mbagħad. Excuse me. Dottoressa. Lili saqsa. Imma dottoressa rajtek issittata. Anke biss hemm nitx kien suspett li nqasam ġewwa. Wieħed irid jieqaf immedjatament u jġib ieħor. Okej, Nil, inti ġieli nqasam lek ġewwa. Ejja, mhux l-ewwel darba. Oh my god! Tfajtu kollu ġewwa. Tfajtu kollu ġewwa! Jifhem aħkif, Proze. Ma nafx kemm għandna nċabx fuq għan-nies id-dar, ma nafx. Forsi d-dottoressa tista' tagħtina daqsxejn ta' techniques bażiċi. Għall-udjenza u kemm għall-Miranda forsi, biex vera nagħlmuhom kif jistgħu igawduh. Li nistgħu nagħmlu hawnhekk u li nissimulaw first date bejn Nil u Miranda. Fejn Nil ħajġib wieħed u through my guidance jiena ħanurikom kif għandu idewwa ula bil-galbu. Jiena fil-każ noqgħod il-waiter. Ħalli għalik. Are you up for it, Nil? Are you up for it? Are you up for it? Mela, l-ewwel nek, hawnhekk. Qed naraw kif għandna wieħed aggressiv illi saħan sitra qed itemma ħulu lin-nil. Issa importanti. Ġieli temma ħulek hekk xi ħadd b'dal-mod aggressiv. Normalment jon in il-label unika li ħaġa li qed nara l-bokla. Ser. Importanti Nil jekk qed idejjek ma wiċċek trid tagħmilha ċara immedjatament. Qed idejjaqni ma wiċċi. No is always no. Mela ħanti ulu Tarjella. Kif mhux li trid taqgħod? Jien ħassra. Jiddu daqsxejn fuq il-five S's. Ah, good point, il-five S's. Mela l-ewwel S, C. L-ewwel trid taraħ u tħares lejh sew ħalli tkun taf xi jsarraf. Issa, ħares. Ħares Nil. Ħares. X'aħseb x'idirlek?
Number two, swirl, isa aqbat kif urajtek mill-istikka u dawru bil-mod fidek. Jekk tkun tista' tara jekkux klir jew klawdi qabel taqbad tibla. Le, ruħ il-xom un bat smel. Xenna, naqra, inti kem jaġġel marrasu. Għadna, jaġġel jaġġel. Tri, sniff. Lisa, deffe sniff. It-tazza u edan, Lisa, xommu. Deffe sniff. U xommu sen. Dara ċappa sniff, ma ta' jasra. Number four, sippin. Hu bella zaħira imma trittuza xuftej. Bis. Iza, uftej. Urija. U l-ħar wahda number five, saver. Once li kun ġoħal ek, trit id-dawru sew bil-sienek. Iza, dawru li Iza. Immaġina għet id-dawru bil-sienek. Iza, laħajni. Imma. Xoċ, xoċ il-texċer tijaw, Iza. Staħse. Naqa, Klaudi? Naqa, batut mit-toma minn ħejtek id-dit. Naqa, batut mit-toma. Tidin zidu li xi ħaġa. Imqarri zidlu naqa rambita ngħidu hekk. Isma, Randa, inti lesta li tieħdu minn Nil. Efebri dot, jiena. Iktar nħoss nisejf kieku ta' finti. Ittiju li jent. No, no, esif. Uwejja dot. Jiena, taħseb. Counselor, notik il-guidance, jiena, ma nistax ndewwa ulek jiena, biex ma nsemmux il-boundary between patient and the doctor. Excuse me, excuse me. Ule, dot. Uwejja, dot. No, no, excuse me. Dot, nablu appuntament, dot, jahazza. Uwejja, dot. Mela, mela. Mor waqsmu wieħed. U inti xejta meħdejja. Sadattant naqsam wieħed miegħek nieli x taħseb nagħmlu daqs xejta minn li ngħid. Issek jew bekk itallimtom inti l-5 ukoll mhux hekk. Kif qed nibdew? Eh? Issa ngħidlek hemm wara tlaqni jajja. Tlaqna! Alleluja! Mut li rjal isser. Waq biżon kollha l-barra. Ejja, ejja. Mhux minn hemm! Bahnan! Minna! Bahnan! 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 Bahnan!